Aħna nerġgħu nagħmlu kollegament ħanerġa' madbu biċ-ċoħra tal-hidden camera, eżatt. Frank, hemm għandek, fej da pip-post, mux da pip-post, għax għandu ħazin da pip-post, għax indu marra baħlek kawza sal-pensjoni, Għaj, samanit, għazzux, għas nil-ħakna għak tasab għoddim Vincenti Building li moħħalek xie xibka tal-ġagwar ma ġembek, għaj, kundu deċenti, Frank, isa, isma bidlu d-diskors. Fuq dak il-kommedjant li konti tinkelmek xismu għabalsa, Dan Schwireb, le, Frank, Dan, di l-ossi kem id-dum biex tiħu, Frank, Dan, issa jizzobna għal-fej semmitu Den, nommu, forse qasir għal Daniel. Ringrazza l-Alla li għommu ma semmitux Galen. Insomma dak, Dak mux klienti, le, Frank. Għara li għara s-sobejt jien, kieku biex jaffordjak, għara kemm jati blowjobs, Frank. Sitta fissija. Għajlek, tista ma tajba kampanja ġbir ta' fondi. Den Schwireb, sitta fissija. Bitnej sal-ħat fil-ġnid ta' faċċata ta' Hayward. Nismaħħa hekk, Frank, bis-sarmi, ħajjarni mor nitfaħħolu tefa, il-ħaxa l-vot da Pippos, ma fil-kasu nizlu fil-band daħdi il-mandrar, ċeċ taħseb? Erdu kun għara s-sabaw nofsax, fil-sitta kun nismin billa il-primni tal-irqat, il-mara u tiskanta jamar għali xbattika ta' tini kol darba. Ma dejjem, pala prevenzjoni, qabel, innaħila d-dentatura. Mary, tismani? Isma, xkullu Rolex ta' Jose? Fodri ma tafx jadni kif sraqtu li għad fl-istor fit-tini xkafa, morru ċekja, thank you very much. Ja Demel, Clift il-Rolex, la, indispeċini, kim ma rajtu. Mela, iftakrek Charlie bezbieħ, meta ġibna dawk il-ħames Russi, mela, dik waħda minnom sarqitu lek fox il-ġuħla għandhom zgur etnajlek. Tiftakar meta nżajtu għad dik il-ronda fisting, zgur. Ma, il-liba, għandi xena tijak ġo moħi, propria t-prova d-dawar utru ta' baqra minn sorma. Ronda fisting.